L-aħħar żviluppi u ġlied bejn il-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista kixfu ġlieda ġdida madankollu beru antiki f'Għawdex. Dwar dan kitbet il-Gazzetta Kulħadd hekk kif f'artiklu nnutat kif l-aħħar tentattiv tal-fazzjoni Busuttil biex tqaċċad il-barra lill-eks kap Adrian Delija u lil niesu ħalla riperkussjonijiet qarsa. Ftit tal-jiem ħareġ biċ-ċar kif il-fazzjoni ta' Simon Busuttil f'Għawdex permezz ta' Chris Said komplet taħdem sabiex lil dawk li kienu fuq quddiem biex jiddefendu lil Adrian Delija fis-sajf tas-sena l-oħra jitqaċċtu. Hawnhekk il-Gazzetta kienet qed tirreferi għall-eks Sindku Nazzjonalista tal-Belt Victoria Samuel Azzopardi fejn b'manuvri koordinati issa se jkun qed jitneħħa mit-tmexxija tar-Reġjun ta' Għawdex. Dan hekk kif se jkun il-magħżul tal-fazzjoni tal-establishment Robert Tabone li bi block vote ċar favorih issa se jkun qed jikkontesta lil partit fl-elezzjonijiet tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali f'Ottubru. Il-Gazzetta Kulħadd innota kif din it-taqtija bejn Azzopardi u Tabone għandha eru antiki. Fil-fatt l-artiklu jispjega kif fi żmien Edi Fenekadami il-Partit Nazzjonalista f'Għawdex kien maqsum bejn dawk li appoġġjaw lil Anton Tabone, missier Robert Tabone u dawk li kienu wara Giovanna De Bono. L-establishment tal-partit kien dejjem wara Tabone u anke jekk elettoralment Giovanna De Bono kien tal-Partit Nazzjonalista ħadem kemm felaħ biex jerġa' jieħu 13 distret fidu wara li kienet rebħitulhom Giovanna De Bono. Kien hawn l-establishment tefaħiltu kollha wara Chris Said b'dawk ta' Giovanna De Bono jerħula wara Samuel Azzopardi u l-fazzjoni ta' Adrian Delija meta Said innifsu tefa' ismu fit-tellieqa għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Issa li Samuel Azzopardi tqaċċat il-barra mill-establishment permezz ta' block vote manovrat kontrih dawk ta' Giovanna De Bono u li eventwalment imxew mal-fazzjoni ta' Adrian Delija u Samuel Azzopardi intefgħu wara Alex Borch. Borch li huwa liben l-ex Chief of Staff ta' Giovanna De Bono u wkoll membru ġdid tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista qed ikun meqjus l-eredi naturali u l-isfida ewlenija ta' Chris Said. Fil-fatt hemm sorsi tal-Gazzetta qed jgħidu li hemm biża' kbira li Chris Said ma jkunx id-deputat nazzjonalista bl-akbar appoġġ f'Għawdex. Il-Gazzetta tkompli tgħid kif hawnhekk daħal feles l-attakk mill-establishment tal-partit fil-konfront ta' Borch fl-aħħar jiem. Attakk fejn fih laqdiet Repubblika, is-Civil Society Network u Manuel Delija fetħu attakk bla preċedent fuq Alex Borch u spiċċa sejjaħ faxxista. Dan dwar poll online mis-Civil Society Network u li fih ħarġu jeddu lil kap nazzjonalista Bernard Grech li se jiftħu partit ieħor li jieħu post il-Partit Nazzjonalista li ma poll Alex Borch ikkundannaħ. Barra minn hekk, il-kellim uffiċjali tal-partit Peter Aġus ħareġ pubblikament jgħid li hu perikolus li ċerti membri tal-partit jiddevjaw mill-messaġġ li toħroġ it-tmexxija. Rapporti oħrajn jiġdu li wara l-post jew fuq Facebook, Borch kien imsejjaħ fid-dar ċentrali għal laqgħa ma' tmexxija tal-partit fit-tentattiv biex jalqulu ħalqu. Dan anke wara li Repubblika kkuntattjatu u pruvat tagħmel l-istess mingħajr suċċess. Jingħad li l-laqgħa fil-kwartieri nazzjonalisti spiċċat ukoll ħesrem bitrikki trakki u għajjat li seta' jinstema' minn barra l-uffiċċju. Dwar dan l-aħħar disgwit fuq dan il-poll mis-Civil Society Network kienu bosta l-opinjonisti li rreaġixxew. Fost dawn kien hemm l-opinjonista Rejf il-Vassallo fejn f'artiklu fuq il-Malta Today innota l-istrateġija dgħajfa tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif poll fuq il-mezzi soċjali kixef dik li sempliċement iddeskrivija bħala unbridgeable divide. Fil-konklużjoni tal-artiklu tiegħu Vassallo jispjega kif fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx ċans realistiku għal kompromess bejn il-fazzjonijiet wisq inqas rikonċiljazzjoni.